Għal-bosta studenti t-tnej kienet l-ewwel ġurnata tas-sena skolastika l-ġdida lura għal-bankiet tal-iskola b'mod normali wara sentejn bir-restrizzjonijiet tal-COVID-19 fis-seħħ. Eluf ta' studenti oħrajn kemm tal-primarja kif ukoll tas-sekondarja jirritornaw fil-klassijiet f'dawn il-jiem kif jiġu fit-tmiemu mill-vaganzi tas-sajf. Iżda huma bosta dawk li huma mħassba se jkunu qed isibu ma' wiċċhom u liedhom wara li taħt gvern tal-Labor f'temp ta' ftit snin rajna xejn inqas minn 4 ministri tal-Edukazzjoni. L-aħħar wieħed ikun Clifton Grima. U propju lill-Ministru Grima tnej filgħodu staqsejnieh rigward dak li qalilna l-President tal-Unjen tal-Għalliema Marco Bonnici li saħaq li xorta waħda hemm nuqqas ta' edukaturi f'diversi suġġetti fosthom l-Ingliż, matematika u xjenza. Minkejja dan, Clifton Grima insista li l-iskejjel tal-istat mhux se jkollhom ebda problema ta' nuqqas ta' għalliema għalkemm fuq skejjel oħra ma kommettix ruħu. Nerġa' nikkonferma dak li għaftit tal-ġimgħa ilu llum is-26 ta' Settembru fit-9 ta' filgħodu informat li bħala vacancies u bħala komplement għalliema ġewwa l-iskejjel statali m'hemmx problemi wieħed tajb jagħmel kjarezza fuq l-istatement li qed tagħmel referenza għalih kienx indikat tas-settur edukattiv kollu inkella għal dak statali għax hija differenti. Jiena bħala Ministru għall-Edukazzjoni responsabbli mill-edukazzjoni tat-tfal kollha ta' dan il-pajjiż, però mbagħad bħala Ministeru f'dak li għandu x'jaqsam bħala HR bħala riżorsi umani aħna responsabbli ovvjament u tifhimha di minn dak li huma l-edukaturi li jiġu ingaġġati direttament mal-gvern biex jaħdmu ġol iskejjer statali. Sussegwentament, NetNews staqsar il-President tal-MUT li minnaħa tiegħu sostna li t-test veru se jkun nhar-l-erba' 28 ta' Settembru meta l-iskejjel tal-Istat jiftħu l-bibien tagħhom. Dwar il-fatt li diversi edukaturi iħarsu lejn bnadi oħra u jitilqu minn dan is-settur tant importanti, il-Ministru tal-Edukazzjoni saħaq li l-għalliema ma jridux jagħtu każ biss il-pakkett finanzjarju. Għandek iva kompetizzjoni u għandek anke l-mobilità tal-istess ħaddiem li jista' jmur minn professjoni għall-oħra qed nagħmilha ċara ħafna hawnhekk daqs kristall li neħseb u nemmen li jkun riduttiv jekk wieħed jorbot il-professjoni tal-edukaturi biss mal-pakkett finanzjarju. F'kummenti ma' NetNews l-MUT saħqet illi aktar ma jgħaddi żmien aktar qed tkompli tikber il-problema ta' nuqqas ta' studenti li jridu jistudjaw għal professjoni ta' edukaturi. Bil-Ministru jammetti li hemm problema u għal darba oħra insista illi ma jridux biss iħarsu lejn il-pakkett finanzjarju filwaqt li istqarr illi hemm bżonn illi l-għalliema jingħataw ir-rispett u d-dinjità illi jixraqilhom. Intant il-Partit Nazzjonalista awgura sena skolastika mill-aqwa filwaqt illi irrikonoxxa l-importanza kbira mhux biss tal-edukaturi iżda anke il-kapijiet tal-iskejjel, l-amministraturi, l-LSIs u kull professjonist illi b'xi mod jew ieħor jagħti servizz f'dan il-qasam.